Xejn inqas minn 84 rekluta ġdida 9 minnhom nisa għażlu li bdew il-karriera u t-taħriġ mal-Forzi Armati ta' Malta fl-aħħar jiem. Sa tmiem is-sena l-oħra kienu 73 rekluta li temmew b'suċċess it-taħriġ tagħhom, indikazzjoni ta' żieda fl-interess fost dawk li jixtiequ jissieħbu mal-Armata. Waqt żjara l-Ministru responsabbli Bajrin Kamilleri segwa sessjonijiet ta' taħriġ li qed jingħataw ir-rekluti l-ġodda. Imqassam fuq 5 xhur, dan it-taħriġ hu bbażat fuq saħħa fiżika, użu ta' armi, drill ċerimonjali u għarfien militari fost oħrajn. Fil-waqt li awguralhom li jtemmu t-taħriġ b'suċċess, il-Ministru wera s-sodisfazzjon tiegħu li iżjed persuni qed jażlu din il-karriera, anke għax illum is-soldati ta' pajjiżna qegħdin igawdu mill-aqwa ftehim kollettiv li qatt kien hemm fl-istorja. Ukoll deħlin Forzi Armati ta' Malta li kondizzjonijiet u drittijiet li huma ferm tajbin komparat ma' qabel, speċjalment wara l-aħħar ftehim kollettiv li firmajna. Winona Peplo waħda mir-rekluti li qed tattendi t-taħriġ, spjegat għal xiex iddeċidiet li tibda titħarrex mal-Armata. Jiena dħalt għall-Armata għax huwa xogħol li ovvjament tkun qed tagħti servizz il-pajjiż tiegħek li hija l-iktar ħaġa sabiħa li tik sodisfazzjoni. Fl-istess ħin huwa xogħol li ġibek ħafna dixxiplinat miegħek innifsek u jgħinek kemm mentalment u fiżikament.